Il-miżuri li daħħal il-Gvern fl-aħħar snin bilan li joħloq kuxjenza akbar dwar mezzi alternattivi ta' trasport qiegħda tħalli l-frott mixtieq, kif dawn l-aħħar 3 snin Transport Malta kellha żieda ta' madwar 10,000 mutur fit-toroq Maltin. Dan wara l-miżura li daħħal il-Gvern fil-budget ta' 3 snin ilu li permezz tagħha sewwieqa liċenzjati biex isuqu karozzi setgħu jibdew isuqu muturi żgħar wara li jkunu segwew kors ta' taħriġ. ċifri li kiseb One News minn Transport Malta juru li matul is-sena li għaddiet biss kienu aktar minn 4,000 ruħ li ġabu l-liċenzja biex isuqu mutur b'Magna 125cc. F'intervista ma' One News l-uffiċjal ta' Transport Malta Gilbert Aġus spjega li fl-aħħar 3 snin kien hemm żieda ta' bejn 3,000 u 4,000 mutur fis-sena. Kull sena qed jiżdiedu l fuq minn 3 jew 4,000 mutur, jiġifieri fl-aħħar 3 snin kellna żieda drastika ta' 10,000 mutur. Jiġifieri in-nies qed jippreferu li jixtru mutur milli jażlu li jixtru vettura. Is-Sur Aġus qal li sa Lulju ta' din is-sena f'pajjiżna hawn irreġistrati 392,000 liċenzja ta' vetturi u karozzi bi 28,000 minnhom ikunu muturi. Żied jgħid li bis-saħħa ta' inċentivi li daħlu fil-budget għal din is-sena, in-numru ta' muturi elettriċi rdoppja fi 3 snin għal 106 muturi. Dan grazzi għal skema fejn min jażel li jixtri mutur li jaħdem bl-elettriku jingħata rifużjoni ta' €400. Għamilna skema kemm għal vetturi li jaħdmu bl-elettriku kif ukoll għal muturi fejn qed nagħtu €400 għal kull min jixtri mutur li jaħdem bl-elettriku. U għalhekk aħna dejjem qed ninċentivaw u nagħmlu dak kollu possibbli biex dak li jkun jixtri mutur li ma jaħdemx bil-petrol ma jaħdem bl-elettriku. Konxi ta' din iż-żieda s-Sur Aġus saħaq dwar l-importanza tas-sigurtà meta wieħed isuq il-mutur. Jiġifieri x'tilbes meta suq il-mutur għax dan mhux bħal karozza li dejjem tilbes il-helmet, ingwanti, ġgieget, żarbun appropriate sewwa ma jistax issuq mutur bis-sandli sewwa. Anka meta suq il-mutur dejjem għandek tara fil-mirja sewwa il-vetturi x'qed jagħmlu, ħadd ieħor x'qed jagħmel għax mhux kemm issuq sejf inti biss imma propju kemm isuq ta' madwarek. Fuq kollox saħaq li l-iktar ħaġa importanti huwa li jiġi evitat il-periklu fis-sewqan. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.